Daħlu l-ewwel pazjenti fis-swali tal-Medical Admission Unit. Dan skont kif imħabbar fl-aħħar jiem u skont il-pjan li jiddaħal fis-seħħ wara li sar magħruf li fuq l-emerġenza ta' Mater Dei ma setax isir estensjoni minħabba strutturi dgħajfa. B'investiment ta' madwar 11 miljun euro din il-binja fiha 68 sodda, parti mill-istrateġija ta' 300 sodda aktar li l-Gvern irid jimplementa biex verament jindirizza l-problema tal-iffullar. Anka jekk il-proġett sab intoppi mhux mistennija permezz ta' ħidma bla waqfien tlesta f'inqas minn sena. Litteralment inqas minn sena dan il-binja nbniet u ġiet finished to high standards u issa għandna 68 sodod ta' kwalità ġewwa Mater Dei ġodda. U ta' pjaċir li nqajt ma' ċertu pazjenti li għadhom kif daħlu f'din il-ward illum u jaraw id-differenza minn fejn kienu qabel. Iż-żewġ swali f'din il-unit issa qed joperaw b'mod komplett. Permezz ta' tlestija ta' dan il-proġett se tkun qed tiġi implementata sistema ġdida wkoll ta' bed management fejn se tkun qed issir sala ta' osservazzjoni u dik deskritta bħala hospitality lounge biex tkompli tnaqqas il-ħin ta' stennija fid-dipartiment tal-emerġenza.